Ir-rapport ta' E-Grant ippubblikat mod sħiħ jixed l-analiżi bir-reqqa li minna riżulta li l-firem fuq dokument li ntuża biex jingħad li E-Grant kienet tal-familja tal-Prim Ministru kienu folozz. Paġni ta' analiżi juru li f'sempliċiment firma kien hemm bosta aspetti li waslu għal konklużjoni ċara li xi ħadd iffalsifika. Jirriżulta li l-kopji ta' żewġ Declaration of Trust kienu il-bażi tal-allegazzjoni ta' Daphne Caruana Galizia li l-E-Grant ta' Michelle Muscat. Fuq minn fejn ġew id-dokumenti kien hemm iktar minn verżjoni waħda u x-xhieda li ma qablux ma' xulxin biex iċ-ċerasa fuq il-kejk imbagħad kienet il-firma falsa. Fuq dawn id-dokumenti kien hemm il-firma ta' ċertu Jacqueline Alexander. Il-firma tagħha hi prova tal-frame-up u l-frodi fil-konfront tal-Prim Ministru. Lil din Jacqueline Alexander il-Maġistrat Aaron Buġejja sejħilha biex tixed qudiemu u jittat rendikont dettaljat. Iżda mhux biss. Alexander intalbet biex tagħti wkoll kampjun tal-firma tagħha. Tlabta 10 kampjuni biex inkun nista' ngħaddihom għall-analiżi teknika ulterjuri għal maġistrat bil-ferem jgħaddu għand ditti kbar internazzjonali. Eventwalment kien talab ukoll iktar minn kitba minn tagħha biex ikompli l-analiżi, iżda r-riżultat kien dejjem l-istess. Ifisser mhux biss li l-kopji tad-Declaration of Trust ma kinux awtentiċi, iżda wkoll li l-kontenut tagħhom ma kienx miktub jew firmat minn Jacqueline Alexander, jgħid il-maġistrat li mbagħad jgħaddi biex jispjega l-analiżi li saret. Lil ċertu Elizabeth Briggs minn Key Forensic Services Limited mill-Ingilterra ingħatawla d-dokumenti u studjathom fid-dettall. L-esperta daħlet f'dettall li ma bħalu minn kif tikteb litra J għall-istrutturi ta' ittri oħra u l-mod kif inkitbu jew inġibdu ċertu linji. Biex wara li analizzat fid-dettall dawn il-firem, ikkonkludiet li hemm evidenza b'saħħitha li l-firem fuq A u B ma kienux miktuba minn Jacqueline Alexander. Meta ġie biex jikkonkludi fuq dak li ra qudiemu, il-Maġistrat kiteb id-Declaration of Trust depożitati fl-atti tal-inkjesta minn Pierre Portelli huma dokumenti kontrafatti firem li huma folozz. Firem folos li qatt irid ikun stabbilit minn għamilhom għalkemm li hu ċert u li l-ex kap tal-Oppożizzjoni għamilhom tiegħu u fuqhom bena kampanja sħiħa. Fid-dawl tal-fatt li ġie provat li d-Declarations of Trust irriżultaw li kienu dokumenti folozz, il-Maġistrat talab lill kummissarju tal-Pulizija biex jibda investigazzjoni biex jiġi determinat min kienet il-persuna jew persuni responsabbli minn tali ħolqien, użu u tixrid ta' dokumenti folozz. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.